L-iskema irrinova darek imnedija mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni ittieħdet kollha. Din l-iskema li tnediet ftit tal-ġimgħat ilu għandha lan li tippromovi ir-rinnovazzjoni ta' binjiet residenzjali u proprjetajiet privati fil-Port il-Kbir sabiex ikunu aktar effiċjenti f'dak li għandu x'jaqsam ma' enerġija. Mawa News, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, Karl Azzoppardi, spjega li kien hemm il-fuq minn 100 applikazzjoni u nqabbes l-ammont li kien hemm allokat għal din l-iskema. Għal kif fil-futur qrib mistennija tkun qed terġa' tinħareġ din l-iskema u dawk l-applikanti li mhux se jilħqu jgawdu minn din l-iskema ser jingħataw l-ewwel preferenza fl-iskema li jmiss. Prattikament naħseb l-limit applikazzjoni supersedes il-budget li għandna, però ovvjament ħajkun hemm waiting list jimmi oħra. Jidher ċar li n-nies ikkonkorrew li hemm l-appetite għal dawn it-tip ta' proprjetà biex isir intervent partikolari ħalli trendi l-enerġija aħjar dik il-proprjetà u naħseb li ħatkun ħattina data importanti bħala awtorità biex ovvjament fl-iktar areas partikolari li jkollhom karatteristiċi diffiċli bħala proprjetà ikun hemm dawn l-inċentivi illi ngħinu lill-familji u d-djar tagħna biex imorru għall-aħjar. Il-pagamenti tal-iskema se jkunu maqsuma fi stadji differenti dan sabiex l-applikanti ikollhom ċertu likwidità. Jiġi approvat, isir il-kuntratt u mbagħad għandhom sentej sakemm isiru jseħħu dak ix-xogħlijiet. Il-pagamenti qed naqsmuhom fi tlieta, għandek depożitu fuq il-kuntratt tax-xogħlijiet, għandek ukoll parti mis-somma tingħata waqt li jkun hemm ispezzjonijiet f'nofs ix-xogħlijiet, u mbagħad għandek refund totali ta' 90% sa massimu ta' 90% lejn l-aħħar ovvjament upon completion. L-inġinier Azzoppardi qal li permezz tal-applikazzjonijiet li daħlu se jkunu qed isiru diversi xogħlijiet differenti f'diversi djar fil-Kottonera u fl-inħawi tal-Port il-Kbir. Xogħlijiet jidher ċar li l-effett tagħhom huwa iktar fuq dak li huwa intervent passiv, xiġifieri passiv, ġifieri apparti mill-arja kondizzjonata, mid-dawl, dak li ngħidu smart technology, huma affarijiet ta' insulation, affarijiet ta' double glazing, u kombinati ma' daw smart technologies jagħtu riżultat aħjar. Jiġifieri jidher ċar li daw il-proprjetajiet għandhom bżonn ta' dawk l-interventi. Intant, il-Ministru għall-Ippjanar u l-Kostruzzjoni Stefan Zrinzo Azzoppardi wera s-sodisfazzjon tiegħu għas-suċċess ta' din l-iskema li permezz tagħha għad sostanzjali ta' familji milli bliet fin-naħa ta' ġewwa tal-Port il-Kbir fosthom li bliet tal-Kottonera se jgawdu minn notjiet li jistgħu ilaħqu sa 15,000 euro. Permezz ta' din l-iskema se jkunu qed jiffrankaw il-flus fil-kontijiet tad-dawl u jtejbu il-kwalità tal-ħajja tagħhom.